Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Dunkarm Gawċi. Illum il-Knisja Universali qed tagħmel il-festa liturġika tal-Papa San Ġwan Pawlu II, kif tistgħu taraw hawnhekk fir-ritratt, li 35 sena ilu kien hawnhekk fuq is-suntir ta' din il-Knisja jiċċelebra quddiesa l-ewwel waħda mill-Papa fil-Gżejjer Malti Gawċi. Din is-sena wkoll taħbad l-20 sena mill-mewt tiegħu. Dejjem brabta mal-festa ta' dan il-qaddis Pitada il-ġimgħa 24 Ottubru ser ikun hawn kunċert il-ġrajja li qatt ma tintesa biex jiġi mfakkar il-35 anniversarju miż-żjara tal-Papa San Ġwan II. Dan se jsir fis-Santwarju ta' Pinu propju taħt il-Knisja. Il-kunċert ser jieħdu sehem fih il-vjolinista lokali Pierre Louis Attard, akkumpanjat fuq il-pjanu mill-pjanista internazzjonali Milika Lorenz. Kif qedtilkom fis-sala taħt is-suntir tal-kumpless ta' Pinu. Il-ħin ikun fis-7:30 ta' filgħaxija. Il-kunċert ser jinkludi xogħlijiet ta' Maestro Stephen Attard. Alla jafirlu. Il-kunċert qed jiġi sponsorjat mill-Kunsill Lokali tal-Art bil-għajnuna tas-Santwarju ta' Pinu. Nagħtu issa bidu għas-sagrifiċċju tal-quddiesa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti jewna għal fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Kif intqal diġà llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Ġwanni Pawlu II. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ John Azzopardi. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox int qiegħed lil San Ġwan Pawlu II fuq il-poplu kollu tiegħek biex jagħmillu l-ġejt bil-kelma u l-eżempju. Bit-talb tiegħu ħares lir-rajja tal-Knisja tiegħek u l-merħliet tiegħek li afdajt f'idejhom u mexxihom fit-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem.
Bibnek Ġesu Kristus jedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għal meħud mill-litra li San Pawlu Apostlu kiteb lir-Rumani. Eżis, tħallux immela li jidnub isaltan fuq dan il-ġisem tagħkom li jimut u toqgħodu għal ġibdiet tiegħu. Anqas ma għandkom tħallu il-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu l-ħażin għas-servizz tad-dnub. Imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt għall-ħajja. Ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu t-tajjeb għas-servizz ta' Alla għall-ġustizzja tagħkom. Għax lilkom id-dnub m'għandux jaħkimkom la darba mintom xtejxu taħt il-liġi, imma taħt il-grazzja. X'namlu mela? La darba maħniex taħt il-liġi, imma taħt il-grazzja, allura għandna nidimbu, ma jkun qatt. Ma tafux li jekk intom toffru ruħkom lil xi ħadd bil-sira biex tobduh, ta' min tobdu tkunu lil sira, kemm jekk dan ikun id-dnub li jwassal għal mewt u kemm jekk tkun l-ubbidjenza li twassal għal ġustifikazzjoni. Imma niżżuħaj lill-Alla, intom kontu l-sira tad-dnub, immissu bdejtu minn qalbkom dik il-kwalità ta' tagħlim li jingħatalkom sabiex timxu fuqu, infdejtu minn taħt id-dnub imma tjassartu għal ġustizzja. Il-kelma tal-mulej l-għajnuna tagħna fis-sem il-mulej. Li ma kienx il-mulej magħna ħajjejt hekk Iżrael, li ma kienx il-mulej magħna meta qamu għalina n-nies ħajjin kienu jibilgħuna meta nxtelu bil-għada bħalina. L-għajnuna tagħna. L-ilma kien jarraqna, il-wit kien jgħaddi minn fuqna kien jgħaddi mewġ tal-ilma qawwi. Imbierek il-mulej li ma telaqniex priża għal snienhom. L-għajnuna tagħna. Ħajjitna bħala għasfur, ħelset mixbiek tan-nassaba, ix-xibka tqattet u aħna ħrabna. L-għajnuna tagħna fisem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Bil-wifqa jekk joġobkom. Issru immela u kunu lesti il għaliex qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'kien ikun ġej l-ħalliel, ma kienx se jħallil min jinfidlu l-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Għallu Pitru: mulej, din il-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej: int min tgħid li hu l-qaddej fidil u għaqli? Minu dak is-sit qiegħed fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom semhom f'ħin l-ikel? Ħin dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fideh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lil qaddejja kollha rġiel u nisa u jieklu jagħtiha x-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal
fjum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fija jieħdu għall-arrida u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf x'irid sidu madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu swat kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf x'irid sidu jagħmel xi ħaġa li tkun ħaqqa is-swat, dan ftit jissawwat. Għax lil min taħ ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu u min ħallewlu ħafna fideh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Ħanejt kelma waħda fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-tifkira tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-Ittra lir-Rumani u San Pawl fis-silta tal-lum qiegħed jinsisti fuq il-ħsara li ġejb id-dnub fil-ħajja tal-bniedem. Ara qed jgħidilna li id-dnub iħarbat il-ħajja tal-bniedem biex imbagħad jurina u jgħidilna isma' is-salvazzjoni ta' Ġesu ħasret dan kollu. Tħallux mela li id-dnub isaltan fuq il-ġisem tagħkom li jmut u toqgħodu għal ġibdiet tiegħu. Aħna rridu nagħmlu l-għażla jew il-ħajja tad-dnub jew il-ħajja tal-grazzja. Is-silta tal-Vanġelu tkompli ma' dik tal-biera Ġesu qiegħed jitkellem fuq l-istennija. Taljanaw xruħkom, titkaxkrux mill-ġirja tal-ħajja, stennew. Kunu bħal dak is-sejt dar li jkun jaf x'inġej il-ħalliel, kieku ma jħallihx jidħol. Kunu dejjem ippreparati, kunu dejjem lesti, stennew. Kif intqal illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Giovanni Pawlu T. Illum maħniex infakru l-mewt tiegħu, lanqas it-twelid tiegħu. Illum qegħdin nfakru is-47 sena, 47 sena minn meta kien ikkonsagrat Papa. Dan twilet fl-1920 fi Krakovja, nata fuq tal-Italja, tal-Polonja. Tajjeb ta' 8 snin tilef l-ommu biex ngħid ħaġa żgħira biss fuq il-ħajja tiegħu. Ta' 8 snin tilef l-ommu, kellu 3 ħutu, waħda mietet meta ommu kienet qiegħda twellidha, tajjeb, u ħoħ miet ukoll, laħaq tabib u miet ukoll. Pratikament meta kellu 20 sena tilef ukoll il-missieru dan Giovanni Pawlu T. U kien dilettant ħafna ta' żewġ affarijiet, tal-atletika u kien dilettant ħafna tal-palk. Kien jirreċita ma' grupp ta' żgħażagħ bħalu, fosthom kien hemm anki Lot fi żmienu fil-Polonja. Imbagħad ġietu l-vokazzjoni li jsir qassejs. Daħal is-seminarju, imbagħad kien hemm l-invażjoni tal-Polonja, tajjeb, u s-seminarju kellu jieqaf. Kellu jmur jaħdem fil-minjeri, insomma, ħajja movimentata ħafna. Aktar ta' studja Ruma, tajjeb, kompla l-istudji tiegħu Ruma, u fl-1964 laħaq Arċisqof ta' Krakovja. Ħasem ukoll fil-Konċilju Vatikan it-tieni, kien ta' ispirazzjoni għal Papa Pawlu VI, bil-dokument fuq l-Umane Vita. U aktar tard sar kardinal u laħaq Papa. Mejjun xi ftit ukoll mill-Kardinal Wyszynski li kien Pollak, kien sofra ħafna taħt il-komuniżmu. U kien l-ewwel Papa li mhux Taljan. Sa żmienu ħafna drabi l-Papa kien ikun Taljan. Din kienet isa sajjetta fil-Bnazzej li l-Papa mill-Polonja jilħaq mill-Polonja. Tajjeb,
kien l-aktar papa, it-tieni l-aktar papa li dam papa, dam papa xi 28 sena, tajjeb, u għamel ħafna ġejt ma' diversi pajjiżi, 129 pajjiż dar fil-pontifikat tiegħu. Il-motto tiegħu kien totus tuus, kellu devozzjoni kbira lejn il-Madonna dal-Papa u lejn ir-Rużarju. Sikwit konna narawh miexej bil-kuruna ta' Rużarju fidejh. Kien Papa ta' Rużarju. Kiteb xi 14 l-enċiklika. Kiteb fuq ħafna affarijiet, speċjalment fuq il-kredu hekk speċi. L-ewwel waħda Redemptor Hominis, imbagħad fuq il-Missier, imbagħad fuq l-Ispiritu Santu, tkellem fuq il-Madonna, fuq San Giuseppe, tkellem fuq it-tbatija, fuq ix-xogħol, fuq l-għaqdiet, fuq il-familja, fuq il-jum tal-ħadd Dies Domini. Għandu enċikliċi sbieħ ħafna, dnub. Li ħafna minn dawn id-dokumenti tal-Knisja jibqgħu għaddejjin u laqqas biss jaslu f'idejna. Hija ħasra. Ħasra li dawn id-dokumenti li jkunu riċerkati tajjeb, ikunu studjati, ħafna drabi jibqgħu għaddejjin minn fuq l-irjuż. Ma jaslux f'idejn l-insara tagħna fihom ħafna tarim sabiħ. Dan il-Papa kifet kien devot kbir tal-Madonna, kien dak li beda il-jum dinji taż-żgħażagħ, kienet xi ħaġa straordinarja, żgħażagħ biex ngħidu hekk kienu jiġġendu għal warajh f'dawn il-jum dinji taż-żgħażagħ, għadu sejjer sal-lum f'diversi postijiet tad-dinja, minn post darba f'post u darba f'post ieħor, għamel ħafna ġejt. Għamel kważi 500 qaddejs fi żmienu fil-pontifikat tiegħu, miet lejlet il-festa tal-Ħnina Divina. Fit-2 ta' April, lejlet il-festa tal-Ħnina Divina. Donnu hemm konnessjoni kien ibbjatifika lil Santa Faustina li kienet promotriċi kbira tal-Ħnina Divina u miet propju lejlet il-festa tal-Ħnina Divina. Ġan kif pajjiżna għamel ħafna ġejt dan il-Papa, għamel ħafna ġejt, mhux tab xejn li fil-mewt tiegħu in-nies bdew jgħidu Santo Subito, qaddis mill-ewwel, mill-aktar fejs. Tajjeb, wara li miet xi ħadd għamel kiteb fuqu għal żewġ affarijiet. Għal dal-Papa ma kienx jiddejjaq li jkollu ħwejjeġ imqattejn qodma. Interessanti din. Ma kienx jiddejjaq li jkollu ħwejjeġ qodma imraqqejn u meta s-sorrijiet tal-Vatikan kienu jgħidulu Santità ħanixtulek ħwejjeġ ġodda kien jgħidu m'hemmx għalfejn. L-importanti li jkunu ndaf, ma jimportax jekk ikunu mraqqejn, murejt lilna. U ħaġa oħra li spikkat fil-Ġwanni Pawlu II kienet kemm kallijiet kien ikollu fil-kubteħ. Dan Ġwanni Pawlu II kien jagħmel milli jidher sigħat għal kubteħ quddiem Ġesu sagramentat. Kellu l-kallijiet fil-kubteħ. Ħaġa straordinarja biex il-Papa għara ftejt. Kellu tarim sabiħ għandu katekezi tal-erba, ta' erba fuq il-vizjoni sponsali tal-ġisem tal-bniedem. Dokument sabiħ ħafna, katekezi sabiħa ħafna fuq il-ġisem tal-bniedem, id-dimensjoni sponsali tal-ġisem. Tarim sabiħ ħafna. Għandu tarim sabiħ ħafna. Dnobli kifet ħafna drabi dan jaħarbilna u jibqa' dej. Nitolbu l-dal-qaddis kbejn il-San Ġwanni Pawlu II biex nisselfina mħabba vera lejn il-Knisja. Miġburin f'dan mis-siena tas-sema nitolbuh iqawwi fina l-fidej u jisaħħaħ it-tama tagħna
biex ikollna ħeġġa naqduh fl-imħabba aħna u intennu. Żommna fis-servizz għad-dis tiegħek mulej. Żommna fis-servizz għad-dis tiegħek mulej. San Pietru ġefdat bir-responsabilità li jira il-merħla ta' Alla sabiex is-suċċessur tiegħu il-Papa Giovanni Paolo II ikun sinjal li jaqgħad l-insara flimkien nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Alla jitlob ħafna mill-popli onja sabiex is-solidarjetà mal-popli foqra tkun waħda vera u konkreta nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Il-mulej żejjel lil kull wieħed u waħda minna b'ħafna doni u karizmi għal ġid tal-oħrajn sabiex is-servizz tagħna ikun dejjem diżinteressat u magħmul biss b'imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija mlina bl-ispirtu li kellu il-Papa San Giovanni Paolo II u bl-imħabba li kellu lejn iż-żgħażagħ u lejn il-Knisja. Nitolbu. Ismana. Nitolbuk għal dawk kollha li ltqajna magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum żaru dan is-santwarju jitolbu lill-Omna Marija, nitolbu. Anke San Giovanni Paolo II għadda mill-isptar mill-Mart meta sparawlu ħellisa huwa stess qal bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Fatima il-bulit li laqtitu qiegħda fil-kuruna tal-Madonna ta' Fatima, ġewwa Fatima. Tajjeb, nitolbu lill-Papa għadda mill-Mart kien l-isptar diversi drabi u konna naraw fl-aħħar ta' ħajtu l-Alzheimer ma qatax qalbu. Nitolbu għall-morda kollha u għal dawk li jduru bihom, nitolbu. Għal ruħ Ġona Zoppardi biex tinsaħ tijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem, nitolbu. U Alla missier li għafdajt fidejn il-Knisja s-sagramenti tal-fidwa tagħna għamel li fil-ħidma tagħha hija turi l-wiċċ ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li miegħek jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira tal-Papa San Giovanni Paolo II. B'qalbna qawwija li bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa u għalli ġej. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Giovanni Paolo II, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-qed bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha
intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawn l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lejna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, speċjalment fejn hija persegwetata, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddej tiegħek dawk kollha li għaddew minn din il-ħajja, speċjalment ta' Ġonat Soppardi. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina wkoll nitolbuk, ħenna l-morda, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Giusepp żewġa, l-Apostli, il-Papa San Giovanni Paolo II u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dafrar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
Kristu binħalla l-ħaj bil-mewtija kiflet minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadajl id-dinja dan il-ġisem bid-dem għad-destija eħlisni metijiet kollha u minn kull ħaża. Żomm il-kmandamenti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu rina ħiednu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena nifiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Enu bil-bifa u bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna jitqalbina li għamilna iż-żomm ħajfina dak in-nar ta' mħabba li bih teġġeġ San Ġwan Pawlu t-tieni biex ingħata bla għeda għal ġejt tal-Knisja tiegħek
bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamadiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.